Is-Slaten Maġi aktar minn qatt qabel din is-sena kellhom vjaġġ sinifikanti hekk kif waslu f'Malta propju minn Bethlehem għall-10 edizzjoni ta' Bethlehem Fajnsielhem. Fil-fatt wara żjara f'diversi nħawi ta' Bethlehem fejn saħansitra kellhom l-opportunità li jirkbu l-iġmla, issa jmiss li jduru pajjiżna qabel il-ħadd jaslu fid-destinazzjoni finali tagħhom, Bethlehem Fajnsielhem. Kien hemm xi ħaġa partikolari li laqtitek matul dal-vjaġġ? L-ispirtu nisrani li huwa l-qofol tagħna Maltin. Iżda qabel il-wasla tagħhom f'Għawdex il-Maġi se jkun qed iżduru biż-żwiemel madwar pajjiżna. Is-Sibt bejn l-10 u s-satejn il-pubbliku se jkun jista' jiltaqa' magħhom fi Pjazza San George u fil-Palazz tal-President fejn dak li jkun jista' jagħti donazzjonijiet b'risq il-Malta Community Chest Fund. Wara nofsinhar imbagħad jibda vjaġġ lejn il-Ħamrun fejn jintlaqgħu mill-komunità tal-Franġiskani u saħansitra jżuru l-presepju bis-swiet il-Knisja ta' San Franċisk. Dan qabel jibdew vjaġġ lejn il-Mosta fejn jintlaqgħu mill-banda lokali biex jisbħu hemmhekk u l-ħadd filgħodu mbagħad jerħula lejn id-dar tal-anzjani tal-Mellieħa f'xhieda li din l-attività tmur lil hinn minn sempliċi spettaklu kif jispjega s-sindku ta' Insielhem Franco Ċangura. Apparti li aħna nsifru pajjiż ieħor biex tagħmel anki ħbiberijiet ma' rħula u villaġġi jew bliet oħrajn, aħna wkoll nżuru kull fejn immuru xi dar tal-anzjani jew tfal jew inkella xi sptar. Fil-11 il-ħadd filgħodu fi Pjazza tal-Mellieħa ssir reenactment tal-laqgħa ma' Erodi. Fil-fatt ikun kmieni wara nofsinhar li l-vjaġġ tagħhom jilħaq il-qofol tiegħu meta l-Maġi abbord il-vapur ta' Għawdex jaqsmu lejn iċ-ċirkewwa biex fit-tlieta issir id-daħla trionfali f'Insielhem. Dis-sena naħseb kienet waħda mill-aktar sena li aħna rnexxinna wkoll nattiraw eluf kbar ta' nies.